Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Kif ħafna minnkom jafu dil-qudiesa tixxandar mill-kurja tal-Arċisqof fil-Furjana. U kull min jidħol mill-bib prinċipali tal-kurja jgħaddi minn taħt ġbija sabiħa, skultura, il-Madonna bil-Bambin bil-kliem bil-Latin venite fili audite mei, ġifieri ejjew uliedi isimgħu lili. Huwa kliem li aħna llum ħa nisimgħu jekk noqogħdu attenti fis-salm responsorjali. Ejjew uliedi isimgħu lili. Hija l-istedina lil Mulej jagħmel il kull wieħed u waħda minna. Aħna l-koll uliedu. U l-Mulej jistedinna biex nisimgħuh u aħna nippruvaw nagħtuh widen. Dal-post li kien għal żmien dar tal-irtiri 250 sena ilu imexxija mill-Ġeżwiti, Casa Manresa, u mbagħad aktar tard sar is-seminarju, mbagħad kważi 50 sena ilu sar il-bini tal-kurja tal-Arċisqof ta' Malta. Matul ix-xhur ta' Lulju u Awwissu, diversi saċerdoti għamlu l-anniversarju tal-ordinazzjoni tagħhom. Fl-aħħar 48 sena tista' tgħid l-ordinazzjonijiet dejjem saru ħlief xi eċċezzjonijiet żgħar fix-xhur ta' Ġunju u Lulju. U llum jaħbad it-32 anniversarju minn meta d-disa minna, inkluż jien, ġejn ordnati saċerdoti fit-2 ta' Lulju 1993. Nixtieq insemmi dawk li ġew ordnati saċerdoti miegħi biex anki titolbu għalina Dun Albert Boħaġar li huwa l-Arċipriet ta' Ħażebbuċ, Monsignor Michael Buġejja ċeremonier tal-Arċisqof, bagħad hemm Dun Martin Cardona li huwa l-Kappillan ta' Ħall-Kirkop, bagħad hemm il-Kanonku Noel Camilleri miż-Żurrieq, u bagħad hemm ukoll Fader Martin Mikallef li huwa studjuż tal-Iskrittura, u bagħad hemm Fader Charles Said Salesian, Patri Raymond Gatt Dominikanu, Patri Joe Vassallo Dominikanu ukoll. Inħeġġiġkom biex titolbu għalina biex aħna nkomplu naqdu lil Mulej b'qalbna kollha u anke naqdu lilkom il-poplu tiegħu. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej, inti ir-raj it-tajjeb tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Mulej, inti s-Sultan ħanin tagħna. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej, inti l-ħobs ħaj li niżel mis-sema għal ħajja tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Missier Qaddis, mingħajr ebda merti tiegħi intażiltni biex nixxierek ma' Kristu ibnek fis-saċerdozzju tiegħu ta' dejjem u biex inkun Ministru tal-Knisja tiegħek.
Għamel li jiena nxandar l-Evanġelju bil-qawwa u bil-ħlewwa u li nkun amministratur fidil tal-misteri tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Abram kellu 100 sena meta twelidlu ibnu Iżak, u t-tarbija kibret u mfatmet. U Abram għamel ikla kbira f'jum il-ftim ta' Iżak. U Sara lemħet lil bin Hagar l-Eġizzjana dak li kienet wildet lil Abram jilab ma' Iżak binam. U qalet lil Abram, keċċihom il-barra lil din il-qaddejja u l-binam, għax m'għandux bin din il-qaddejja jaqsam il-wirt ma' ibni Iżak. U din il-ħaġa m'għoġbot xejn lill-Abram minħabba ibnu. U Alla qal lill-Abram, la tinkwetax għaż-żagħżugħ u għall-qaddejja. Kull ma qaltlek Sara, isma' minn kliema, għax b'Iżak jissemma nislek. U bin il-qaddejja wkoll nagħmel minnu ġens għax hu nislek. U Abram bakkar filgħodu, qabad il-ħobs u żaq ilma u tom lil Hagar, idomla fuq spallejja u bata bit-tifel magħha. U telqet tiġġerra fid-deżert ta' Bersaba. Ma tantemm l-ilma taż-żaq, telqet it-tifel taħt waħda mis-siġar u marret toqgħod biswitu daqs stefa ta' qaws il-bot għax qalet ma rridx narah immut. U kif kienet bil-qiegħda biswitu, qollit leħinha u bkiet. U Alla sema leħen it-tifel u l-anġlu ta' Alla sejjaħ lil Hagar mis-sema u qalilha, x'għandek Hagar? La tibżax. Alla sema leħen it-tifel minn fejn hu qiegħed. Aqbad it-tifel u għamel il-qalb bih għax jien se nagħmlu ġens kbir. Imbagħad Alla fetħil għajnejja u rat bir ilma u marret u mliet iż-żaq bl-ilma u sqiet it-tifel. U Alla kien maż-żagħżugħ u dan kiber u kien jammar fid-deżert u kien jinqala għall-qaws. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Isma' mulej lajta tal-fqajjar flimkien, isma' mulej lajta tal-fqajjar. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. L-anġu tal-mulej jassas madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom flimkien, isma' mulej lajta tal-fqajjar. Ibżgħu il-mulej qaddisin tiegħu, xejn ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftaqru u ibatu l-ġuħ, min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu. Flimkien, isma' mulej lajta tal-fqajjar. Ejjew wliedi isimgħu lili, jiena l-biża' tal-mulej nallimkom. Min hu l-bniedem li jħobb il-ħajja u jixtieq jara għomru kollu rizq. Flimkien, isma' mulej lajta tal-fqajjar. Għaxritu il-missier willidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu wasal ix-xatt ieħor fil-pajjiż tal-Gadarin. U 2 min-nies maħkumin mix-xitan ħarġu mill-oqbra u resqu fuqu.
kienu qliel wisq, ħadd ma kien jista' jgħaddi bihom minn dik it-triq. U nfexxew jgħidu u jgħidu, aħna x'għandna x'naqsmu bin Alla, ġejt hawn biex taħqarna qabel iż-żmien. Mela ftit il-bogħod minnhom kien hemm merħla kbira ta' ħnieżer tira. U xjaten talbu ħafna lil Ġesu qalulu jekk toħroġna ibatna fil-merħla tal-ħnieżer. Morru, qalilhom, imbagħad ħarġu u daħlu fil-ħnieżer u l-merħla kollha inxteħtet mill-loli tax-xaqliba għal ġol baħar u nqerdet fl-ilma. Ir-rajja ħarbu u marru l-belt ixerdu l-aħbar ta' kollox u ta' kull ma kien għadda minn għala li mxajtna. U l-belt ħarġet bi ħġara għal ħdejn Ġesu u kif rawh bdew jitolbuh ħafna biex jibqa' sejjer il-barra minn pajjiżhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kif fissirtilkom anki l-erba li għadda, qegħdin naqraw siltiet kważi kuljum ħlief xi eċċezzjoni żgħira mill-ktieb tal-Ġenesi fl-ewwel qari. U qegħdin nisimgħu l-istorja ta' Abram. Hawnhekk għandna dal-fatt interessanti llum. Abram kellu iben fix-xuħitu Iżak li jismu jfisser Alla jitbissem, Alla jitħaq. Għaliex għax Sara, meta semet li ħassirhom kienet daħqet. Qalet kif jista' jkun jien anzjana. U xi żmien qabel imma madwar 14 sena qabel, Abram kellu iben mill-qaddejja tiegħu minn Hagar. Kellu iben jismu Ixmajel li jismu ifisser Alla jisma. Isma mela? Ixmael, Alla jisma. U li ġara li Sara lemħet rat lil Ixmael jilab ma' Iżak bina u ma ħadiġ gost. Sara ħarset, lemħet jgħidilna l-awtur u ma ħadiġ gost. Kważi bdiet tgħir. Abram ta' bniedem paċifiku li kien ipprova jikkalma s-sitwazzjoni u x'għamel? Bat lil Hagar u lil bina Ixmajel tom proviżjon, tom ħobs u anki kwantità ta' ilma u bathom il-bogħod. Imma mbagħad l-ilma spiċċa u Hagar bdiet kważi tara sa tagħmel u ma kienx hemm x'tagħmel. Qalet ma rridx nara imut lill-ibni, imma Alla sema leħen il-bikja tat-tifel. U Alla jipprovdi għaliex Hagar mbagħad kienet hemmhekk mitluqa kważi għall-mejta, Alla fetħilha għajnejha u ra dbir bl-ilma u għalhekk setgħu jkomplu l-vjaġġ. Mela kellna lil Sara li tilmaħ lil Ixmajel u tgħir. Tħoss l-imrar f'qalbha. Min-naħa l-oħra għandna lil Hagar li Alla fetħilha għajnejha u rat bir ilma. Araw il-kuntrast. Daw il-kuntrasti ngħixuhom aħna lkoll fil-ħajja tagħna. Mumenti sbieħ, mumenti ta' niket. Mument ta' ejra forsi jew nuqqas ta' mħabba, imma anke mumenti ta' modrija, ta' karità. Fl-Evanġelju wkoll għandna diversi nies li qegħdin jaraw imma b'mod differenti. Kellna dawn iż-żewġ persuni maħkumin ippossessati mix-xitan fil-pajjiż tal-Gadarin li raw lil Ġesu u dawn ix-xjaten infexxew jgħidu. Aħna x'għandna x'naqsmu bin Alla. Ġejthom biex taħqarna u Ġesu jillibera jeħles lil dawn iż-żewġ irġiel mill-ħakma tax-xitan. Imma in-nies tal-belt li ħarġu bi ħġarhom għal ħdejn Ġesu kif rawh mela rawh ukoll lil Ġesu. X'għamlu? Mhux qalu wibqa' magħna.
talbuh ħafna biex jibqa' sejjer il-barra minn pajjiżhom. Innu ta' ftit, aħna naraw bajnejna, iva, imma wkoll nistgħu naraw bil-qalb tagħna, aħna ngħidu l-qalb teħber, il-qalb tħoss u l-qalb tara dak li ma jarawx l-għajnejn ukoll. Irrifletti ftit kemm hemm ċirkustanzi fil-ħajja tiegħek u tlob il-mulejtik id-dawl l-għajnuna l-grazzja li għandek bżonn biex inti mhux biss tara b'għajnejk lil xi ħadd ġej, xi ħadd fil-bżonn, imma wkoll l-għajnejn ta' qalbek ikunu kapaċi jaraw lilin minn dak li jaraw l-għajnejn u inti tkun kapaċi tħoss għal dak li jkun. Tagħmel li tista' biex tgħin, taħseb f'dak li jkun. U b'dan l-atteġġjament aħna nkunu tassew nistgħu nilqgħu din l-aħbar sabiħa li il-mulej għalinna llum fis-salm responsorjali, qed jgħidha lil kull wieħed u waħda minn qed jgħidha lilek b'mod partikolari. Ejjew uliedi, isimgħu lili. Nitolbuk mulej Mister Qaddis għalina l-insara mxerdin mad-dinja kollha biex kull fejn inkunu narfu mhux biss naraw bajnejna imma naraw ukoll permezz tal-qalb tagħna u naħsbu f'dak li jkun u fil-bżonnijiet tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina s-saċerdoti kollha madwar id-dinja biex kull fejn inkunu narfu il-ġmiel tas-sejħa tagħna, nitolbuk mulej biex timlina bl-entużjażmu u tagħtina l-grazzja biex naqdu lilek mulej u lill-poplu tiegħek sal-aħħar nifs ta' ħajjitna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru fil-morda kollha u f'dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli fil-ħajja tagħhom biex inti mulej tgħinhom u tagħtihom dak li għandhom bżonn, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Mister Qaddis ilqa' dawn it-talbiet li aħna ressaqnilek b'ħafna ħerqa u b'ħafna umiltà. Għatina mulej l-għajnuna tiegħek biex aħna nkunu qrib tiegħek tul ħajjitna kollha. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Mulej se nofrulek is-sagrifiċċju ta' tifħir b'rat ta' ħarta li żammejtni sa issa naqdik fil-ministeru saċerdotali. Fil-ħnina tiegħek is-sokta wettaqni fl-uffiċċju li tajtni bla ma jistħoqli bi Kristu Sidna. Amen. Il-prefazzju li aħna nitolbu issa huwa il-prefazzju ta' ħamis ix-xirka, is-saċerdozju ta' Kristu u l-ministeru tas-saċerdoti. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna.
li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inti konsagrajt lil ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. U biksib li ma bħalu għoġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għaxu mhux biss iżejjen b'saċerdozju irjali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi ħud u bit-tqejjid tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. U huma f'ismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għid li jħejju għal uliedek. Imexxu bl-imħabba l-poplu għażiż tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa il-Jun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew li nastaqrblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisti meħtijieti kollha minn kull ħażen. Żomm dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqana ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Nitolba ħafna l-vokazzjonijiet saċerdotali. Anki jekk ix-xamat illum intfew, forsi anki bil-fans li hawn, imma għalkemm bil-xamat intfew, imma qalbi hija mkebsa l-mulej. U nitlob dan ukoll għal kull wieħed u waħda minnkom li jkollna qalb imkebsa l-mulej. Nitolbu. Mulej għal-glorja ta' ismek jiena ċelebrajt ferħan il-misteru tal-fidi felu is-snin tal-bidu ta' saċerdozju tiegħi. Għatini li nkun vittma ta' mħabba lik biex inkun nixbaħ lill-vittma qaddisa li offrejt lek f'dan is-sagrifiċċju bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberiħkom Alla li jista' kollox il-missier u l-liben
u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' talb tagħna ħlesejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobsa ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfir minuħa tijarina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafirna d-dubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina, u la daħani fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-dubitna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina, u la daħani fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina. U la daħanix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja. Meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-menuħa tiegħalina. U la daħanix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Slima lik Sultana Om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu. Frott imbirek tal-ġuf tiegħek o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina u la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Nitolbu l-irwieħ kollha tal-purgatorju għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddirilhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om iżjed safja. Itlob għalina. Om iżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pareri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Togi ta' David. Itlob għalina. Togi ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema.
Itlob għalina. Sultana ta' Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf tallet nekid nubit tad-dinja. Aħfrirna nitolbuk mulej. ħaruf tallet nekid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tallet nekid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek nitolbuk mulej Alla li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebketinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u mukkalata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluq l-urus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.